Grazzi għat titjib fi trattamenti, kura u programmi ta' screening aktar mifruxa għal kanċer, Malta għandha fost l-inqas rati ta' mortalità kawża tal-kanċer fl-Unjoni Ewropea. Minkejja dan, il-kirurgu Noel Kassar iwissi li l-każijiet tal-kanċer qed jiżdiedu. Wieħed mill-fatturi huwa l-ambjent li qed ngħixu fih u l-lifestyle li qed ngħixu. Qed niklu ħafna ikel proċessat, l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tikklassifika l-ikel skont gruppi u bir-riskju li dawn jistgħu qabdu l-kanċer. Bħal laħam proċessat, bħal prizet, hot dogs, bacon, ġifieri dawn hemm evidenza ċara li dawn jistgħu jqabdu l-kanser. Laħam aħmar importanti li ma neħduhx ħafna, forsi nieħdu darba u darbtej fil-ġimgħa imma mhux iktar, huma fuq l-istess livell tat-tabak, tas-sigaretti u anke f'din il-kategorija insibu l-alkohol. Ġifieri intake eċċessiv ta' alkohol huwa wkoll mhux tajjeb għas-saħħa u nafu li dan qed jiżdied u li wkoll wisrob li qed jikkontribwixxi għal diżida li qed naraw fil-kanċer anke fil-kanċer fiż-żgħar. Il-kirurgu Kassar spjega li dieta bnina u eżerċizzju fiżiku jibqgħu kruċjali fil-ħajja ta' kuljum. Hawn ukoll il-fenomenu tal-obeżità u tal-ħajja sedentarja. Nafu minn studji varji li l-obeżità l-ħxuna żejda tista' tikkawża wkoll il-kanċer. Idealment niklu kemm jista' jkun ikel naturali, ikel organiku li nafu li mhux mimsus daw is-sustanzi magħmulin mill-bniedem. ċifri uffiċjali juru li bejn l-2019 u l-2023 il-kanċer baqa' fost il-kawża ewlenija tal-mart u l-imwiet f'Malta. Kull sena f'Malta jinsabu bejn l-2400 każ u 2800 każ ġdid ta' kanċer. Fl-istess ħin, madwar 1000 ruħ fis-sena immutu kawża tal-marda. Fl-2022 ġew irreġistrati 1036 mewta bil-kanċer. Sena wara dan in-numru naqas ftit għal 985 każ. Il-konsulent Kassar għal TVM News li l-arfin u s-servizzi mediċi qed jgħinu biex il-kanċer jinqabad fi stadju aktar bikri. Nagħmlu ħafna CT scans, ħafna ultrasounds, ħafna MRIs li ħajaqbdu iktar mart fosthom il-kanċer. Anka illum in-nies qed inħeġġuhom jipparteċipaw fi screening programs, pereżempju l-screening tal-colorectal cancer, tal-kanċer tal-musrana. Allura daw l-screening programs ukoll wisrob li qed jgħinu biex jinqabad iktar kanser u hopefully kif qed tajjeb inti fi stat iktar bikri. Kura avvanzatu vera dejja 10 snin 20 sena ilu hawn ħafna nies li kellhom kanċer, ħadu treatment sija kirurġija, sija chemotherapy u treatment oħra u ħafna snin wara li kellhom il-kanċer għadhom ħajjin. L-aktar tipi komuni ta' kanċer f'Malta jibqgħu dawk tal-prostata, pulmun u tal-musrana l-kbira fl-irġiel u tas-sider u tal-musrana l-kbira fin-nisa.